Madwar 250 persuna qed jiltaqgħu fit-12 il-forum ta' Aida Hot Plus li qed jittella Malta. Il-forum qed jitratta l-ugwaljanza u l-inklużjoni fl-Ewropa li qed titrasforma ruħha. Dan il-forum qed jittella wkoll bħala parti mill-Presidenza Maltija tal-Kunsill tal-Ewropa u stħarreġ miżuri li hemm bżonn jittieħdu biex jitjieb l-inklusività u l-ugwaljanza fost oħrajn. Ma' TVM News kellem Aaron Ġardina mid-Direttorat tad-Drittijiet tal-Bniedem li spjega l-għan tal-forum. Għan diskutu temi fejn jidħlu id-drittijiet ta' persuni intersess, temi fejn jidħol id-drittijiet ta' persuni trans u anki wkoll iddiskutejna l-indiċi Awsalla li jiġi kull sena imħabbar fejn Malta għal 10 sena konsekuttiva klassifikajna l-ewwel. Dan jiġi segwit mbagħad wara minn jumejn sħaħ ta' laqat bejn gvernijiet differenti. Is-Sur Ġardina qal il-parteċipanti ġejjin mill-Ewropa kollha u lil ħadu semmu koll rappreżentanti tal-Bank Dinji, il-Kunsill tal-Ewropa u l-Unjoni Ewropea. Il-forum kien indirizzat mill-Prim Ministru Roberta Bela li tkellem dwar il-progress li għamlet Malta tul dawn l-aħħar 10 snin fil-qasam tal-ugwaljanza. Semma drittijiet fundamentali biex kulħadd ikun ħieles li jħobb lil min jixtieq u jgħix ħajtu mingħajr biża' u restrizzjonijiet. Kommessi illi nibqgħu nivotu dak il-messaġġ b'saħħtu li hawnhekk fl-aħħar mill-aħħar qegħdin nitkellmu fuq l-ikbar valur li għandna fis-soċjetà dak tal-ugwaljanza. Hawnhekk qegħdin nitkellmu fuq dak il-jed fundamentali illi jispetta lil kull membru tas-soċjetà tagħna anke jekk hemm għar persuna waħda illi ħadd ma ħaqqu jiġi trattat b'inugwaljanza. U hemmhekk illi bħala gvern aħna kommessi li nibqgħu naħdmu kontra il-diskriminazzjoni, nimbuttaw il-qudiem l-ugwaljanza. Is-Segretarju Parlamentari għall-Ugwaljanza u Riformi Rebecca Buttigieg qalet li drittijiet għall-ugwaljanza, id-dinjità u l-inklużjoni huma valuri li għandhom dejjem jiggwidaw lill-gvernijiet u lis-soċjetà. Esprimit ħassib li f'xi pajjiżi qed jitreġġaw jew jonqsu id-drittijiet li kienu nataw u għalhekk saħqet dwar l-importanza li jeddijiet miksuba jibqgħu jiġu imħarsa.